L-MFCC f'Taqali nbidel f'arena tar-rock Balk Majestus u dwal mill-isbaħ. B'hekk jonqos biss l-aħħar ftit irtokki biex nhar is-Sibt il-post jilqa' fih mużiċisti u kantanti li bit-talenti tagħhom mistennija joffru spettaklu mill-isbaħ fis-7 edizzjoni tal-Kunċert Rockestra. Id-direttur artistiku tar-Rockestra Paolo Borg Bonaci spjega kif il-provi tal-protagonisti jibqgħu għaddejjin sal-aħħar minuta. Għandna l-kantanti jkunu qed jiġu fil-ħinijiet tagħhom, għandek l-orkestra fuq l-stage li jkun l-ewwel darba llum il-kantanti qed jingħaqdu mar-rhythm section u mal-orkestra. Borg Bonaci spjega kif ħafna mis-suċċess tar-Rockestra jiddependi fuq l-aspett tekniku, xi ħaġa li qed titjieb minn edizzjoni għall-oħra. Żidna l-speakers fis-sala biex ukoll ikollna esperjenza aħjar ta' sound. Għandna dawl estendejna l-esperjenza ħatkun ġifieri minn quddiem sa wara hija atmosfera waħda. Bħal drabi oħra Rockestra se tkun waħda li tolqot gosti ta' stili ta' mużika differenti filwaqt li hemm stennija wkoll għal kantant ta' fama internazzjonali Mark Storace. Ir-riċetta ta' Rockestra żammejnija, ġifieri għandek l-Orkestra Nazzjonali ta' Malta flimkien ma' Rhythm Section, tkanta ma' kantanti mainly mix-xena ta' rock, però nħaltu anka ġeneri differenti. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca żaret il-provi li kienu għaddejjin f'Taqali filwaqt li faħret l-inizjattiva tal-għexieren ta' mużiċisti u kantanti li bit-talenti tagħhom se jkunu qed jgħinu lil minu fil-bżonn fakret kif għall-ewwel darba din is-sena il-kunċert se jolqot aspetti differenti.